Maż-2 miljun fliexkun tal-plastik se jkunu qed jiġu ffrankati grazzi għall-inizjattiva tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Dan kif ġew installati mijiet ta' dispensers tal-ilma f'postijiet differenti bħal skejjel pubbliċi u l-Isptar Mater Dei. Sa issa diġà ġew installati l fuq minn 300 dispenser, filwaqt li huwa mistenni li sal-aħħar tas-sena jiġu installati 210 water dispensers oħra. Kollox fl-Isptar Mater Dei ġew installati 115 il-dispenser għall-użu tal-pubbliku b'xejn. Filwaqt li huwa stmat li minn Mater Dei biss ġew frankati il fuq minn 711,000 fliexkun tal-plastik. Il-water dispensers jaħdmu b'mod awtomatiku billi wieħed ipoġġi fliexkun fid-dispenser u dan jimtela waħdu bl-ilma. Għaldaqstant jitnaqqas ir-riskju ta' tixrid ta' mikrobi. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja qal li dan il-proġett huwa parti minn sensiela ta' proġetti li qed tagħmel il-korporazzjoni biex tkompli toffri servizz ta' kwalità lill-konsumatur filwaqt li tkompli ttejjeb il-kwalità tal-ilma tal-vit madwar il-Gżejjer Maltin. Permezz ta' din il-proġett, it-tfal tagħna qed jitrawmu bil-battalja tagħna ta' kontra single use plastic, fl-istess waqt qed niżguraw li b'mod sempliċi ħafna it-tfal jagħmlu użu tajjeb mill-ilma tagħna. Filwaqt li faħret din l-inizjattiva, l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli spjegat li permezz ta' dawn il-water dispensers se jkun qed jiġi offrut ilma ta' kwalità għolja, filwaqt li qed jiġi mħeġġeġ l-użu ta' fliexken tal-ilma li jistgħu jerġgħu jiġu użati. Il-ħsieb ta' din l-inizjattiva huwa li nrawmu l-iżżar tagħna sa minn età żgħira biex ma jużawx fliexken tal-plastik u biex mbagħad ma jarmux dawk il-fliexken tal-plastik. U allura permezz ta' dawn id-dispensers fl-iskejjel permezz tal-inizjattiva tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qegħdin naraw li aktar u aktar skejjel ikollhom minn dawn il-water dispensers. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-proġett se jkun ta' benefiċċju għal aktar minn 33,000 student li attendu il-110 skejjel madwar Malta u Għawdex.